Il-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima tenna li la darba l-Gvern jemmen li kull vuċi tot tnedit serje ġdida ta' konferenzi nazzjonali li għandhom lan li jsaħħu dialogu bejn l-istudenti, l-edukaturi, il-familji u l-komunitajiet dwar il-futur tal-edukazzjoni f'Malta. Dawn il-konferenzi bl-isem Edu Voices mhumiex biss parti minn sempliċi inizjattiva oħra, iżda moviment nazzjonali mmexxi mid-dialogu, is-smigħ u l-azzjoni. Hemm diversi riżultati fosthom anke ir-rata ta' early school leavers illi minn sena l-oħra dejjem nieżla u ninsabu viċin ħafna dik li hija il-medja Ewropea b'ambizzjonijiet illi saħansitra intejbu fuq it-tajjeb li hemm fuq kollox. L-arfin li l-edukatur għandu jkun ċentrali f'dik li hija tfassil tal-politika tagħna. U allura daw it-tip ta' inizjattivi huma proprja intiżi sabiex l-edukatur jagħti l-kontribut tiegħu u l-edukatur ikun ċentrali fit-tfassil tal-politika li fl-aħħar tal-ġurnata taffettwa anke il-post tax-xogħol tiegħu u fuq kollox l-edukazzjoni ta' uliedna. It-tema ewlenija tas-serje se tkun l-abbandun bikri mill-edukazzjoni u t-taħriġ fejn il-Gvern irid jassigura li ħadd ma jeqa' lura. Skont il-Ministru Grima, Malta qed tagħmel progress f'dan ir-rigward, b'rata li tinsab fl-inqas livelli sal-lum, frott l-impenn kollettiv għalkemm fadal ħafna xi jsir. Ħabbar ukoll riforma sistemika tal-kurrikulu tant li mill-ġimgħa d-dieħla se jibdew konsultazzjonijiet tekniċi u strateġiċi.